Il-kap tal-Oppożizzjoni Joseph Muscat qal li l-off fil-finanzi tal-pajjiż jinkixef kollu bil-figura tad-dejn. Matul din is-sena d-dejn mistenni jilħaq l-4,535 miljun, 78 miljun euro aktar mill-imbassar. Kemm ilu fil-kariga l-Prim Ministru Lorenz Gonzi se jkun għamel 400,000 euro dejn kuljum. Joseph Muscat qal li sena d-dieħla se nħallsu 17 miljun euro aktar fi maxxijiet fuq id-dejn li se jkun qed jitlab 134 miljun euro. Din is-sena l-Gvern se jdaħħal 10 miljun euro anqas milli bassar minn taxxi, waqt li l-ispiża rikurrenti ħarbitlu b'36 miljun euro aktar. Joseph Muscat qal li l-Gvern biex jagħmel tajjeb għal din is-sitwazzjoni li se twassal biex ikollna deficit akbar naqqas in-nefqa kapitali u ma daħħalx għal fondi kollha li Malta għandha allokati għaliha mill-Unjoni Ewropea biex ma joħroġ siemu u jlaħħaq mal-miri fid-deficit. Għas-sena d-dieħla l-Gvern qed jippjana li jnaqqas id-deficit billi jiġbor 158 miljun euro aktar f'taxxi. Dan fil-waqt li qed ibassar li jkollu tkabbir ekonomiku 4 darbiet aktar mill-medja taż-żona euro. Joseph Muscat qal li l-Prim Ministru u l-Ministru tal-Finanzi irridu jerfgħu ir-responsabilità ta' dan it-tbassir li ġibet l-attenzjoni ta' bost ekonomisti. Il-ftaħir tal-Prim Ministru dwar kemm l-ekonomija sejra tajjeb mhix riflessa fir-realtà li qed iħossu l-familji u n-negozji. Il-kap tal-Oppożizzjoni spjega li waqt li fl-ewwel 6 xhur ta' din is-sena l-ekonomija kibret bi 2.6%, dak li qalgħu il-Maltin naqas bi 3%. Mill-2008 sal-lum, is-saħħa tal-pagi f'Malta waqgħet bi 3.6% waqt li fiż-żona euro żdiedet b'1.9%. L-investiment barrani fl-ewwel 6 xhur tas-sena naqas bi 370 miljun euro għal Joseph Muscat. Spjega wkoll kif meta wieħed jeskludi il-famuż esportazzjoni taż-żejt jirriżulta li l-esportazzjoni f'pajjiżna niżla wkoll. Joseph Muscat qal li l-qatt żdied marġinalment b'6.8% waqt li r-rata ta' persuni jaħdmu għadha t-tieni l-anqas fl-Unjoni Ewropea.